Hello tfal! Għalkemm pajjiż żgħir, Malta għandu storja u anke drawwiet antiki. Ġieli smajtu lil nanniet jew lil xi anzjani jsemmu l-ħanżira tal-Erwieħ. Aħna l-Maltin inħobbu ngħinu lil minnu fil-bżonn, kemm għajnuna materjali kif ukoll spiritwali. Permezz tal-ħanżira tal-Erwieħ, il-Maltin fl-antik kienu jiftakru fl-Erwieħ tal-Purgatorju permezz tat-talb u l-karità. Ftit ġimgħat qabel l-ewwel ta' Novembru, l-iktar persuna sinjura fil-belt jew raħal kienet tixtri ħanżira. Imbagħad kienu jdendlula qampjina monqa u jħalluha tiġri fit-toroq. In-nies li kienu jisimgħu l-qampjina, jiġifieri li għaddejja l-ħanżira tal-Erwieħ, kienu joħorġu u kulħadd kien jitmaħa xi ħaġa. Meta tismen u dak li kien jieħu ħsieb jara li għalqet sena, kien joħodha ġorazzett u joqtolha biex isajruha. Imbagħad kien jinbih il-laħam tagħha. Il-flus li jinġabru mill-bejgħ tagħha nofsu kien jintuża biex isir qudies biex jitolbu għall-Erwieħ tal-Purgatorju u n-nofs ieħor jingħata karità lill-fqar. Il-prayer space tal-lum jisimha l-ħanżira tal-Erwieħ. Ejjew nisimgħu flimkien din l-għanja li jisimha l-ħanżira tal-Erwieħ. Għadawsu min jiftakar ħafna mid-drawwiet li kellhom ix-xjuħ tagħna fl-irħula u fl-ibliet. Drawwiet li llum inqataw saru l-kol mar-riħ bħalma nqatet minn triqatna il-ħanżira tal-Erwieħ. It-tfal jiġbdula demba min jidlija bis-sieq, ir-raħal ta' fit-tul u triq fit-triq. U minn kull fejn li tgħaddi kulħadd jitfala ġid dal tal-ħobs tiġi ġufnik u kull ma trid. Din il-ħanżira ċkejkna li offra s-surdur Madnux ma tismen sewa wal-beħi kollha tmur. Bil-flus li jiddaħħal kemm se jgawdu l-Erwieħ għax taġ kemm qudies jagħmluhom biex ikollhom il-mistrieħ. It-tfal jiġbdula demba min jidlija bis-sieq, ir-raħal ta' fid-dur u triq fit-triq. U minn kull fejn li tgħaddi kulħadd jitfala l-ġid dal tal-ħobs tiġi ġufnik u kull ma trid. Bnadi oħra f'Malta din il-ħanżira tdur biex l-ewwel ta' Novembru għall-qatla jkollha tmur. Jinġabru l-fqar tar-raħal għax jafu xi jkun ġej ser jagħmluhom ikla kbira mingħajr ħadd ma jħallas xejn. It-tfal jiġbdula demba min jidlija bis-sieq, ir-raħal ta' fid-dur u triq fit-triq. U minn kull fejn li tgħaddi kulħadd jitfala ġid dal tal-ħobs tiġi ġufnik u kull ma trid. It-tfal jiġbdula demba min jidlija bis-sieq, ir-raħal ta' fid-dur u triq fit-triq. U minn kull fejn li tgħaddi kulħadd jitfala ġid dal tal-ħobs tiġi ġufnik u kull ma trid. Għal il-prayer space għandna bżonn template ta' ħanżira, kuluri, penna jew lapes, karta bajda jew ikkolorita u xi ħaġa tal-ikel biex ittieha karità. Spingi l-ħanżira waqt li jespingi ftakar f'xi ħadd li m'għadux magħna
waħħal il-ħanżira fuq karta kolorita u madwar il-ħanżira ikteb modi differenti ta' kif tista' tagħmel karità. Itlob din it-talba għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihomhom lejl mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddu fuqhom, jisriħu fil-paċi. Amen. Għati xikel karità lil xi istitut ta' tfal, refuġjati, nies b'diżabilità jew xi dar tal-anzjani. Saħħa tfal, sakemm nerġgħu niltaqgħu!